Hekk kif fil-qorti komplet tinstemma l-kompilazzjoni brabta mal-qtil ta' Sylvester Farrugia, issemmaw iż-żewġ persuni l-oħra li kienu fil-kumpanija tal-vittma dakinhar tal-qtil. Wieħed minnhom li ismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti minħabba li għadha għaddejja l-investigazzjoni huwa ex-pulizija. Min filmati elevati mill-kameras ta' sigurtà li kien hemm mad-dar tal-akkużat Deniro Magri, il-pulizija rnexxielha tidentifika min kien mal-vittma waqt li Magri allegatament qatel lil Sylvester Farrugia. Farrugia miż-Żurriq kien instab mejjed riekeb fis-sit ta' wara tal-karozza fi triq Simsim fil-Marsa fit-12 ta' Frar. Ir-riżulta li miet wara li ntlaqat minn tir f'daru. Fil-qorti l-Ispettur Keith Arnaud spjega li inizjalment wieħed miż-żewġ persuni identifikati ċaħat li kien fil-kumpanija ta' Farrugia, iżda meta sar jaf li l-pulizija għandha xi filmati f'idejha waqaf iwieġeb għal mistoqsijiet. Il-pulizija tqabbel il-marki ta' swaba ta' dawn iż-żewġ persuni mal-landa tal-petrolju li nstabet mal-bib tad-dar ta' Deniro Magri. Dan għaliex mill-investigazzjonijiet li saru, il-vittma flimkien ma' żewġ persuni l-oħra allegatament kienu se jaħarqu il-bib tad-dar tal-akkużat. Id-diviża targumenta li Deniro Magri spara numru ta' tiri bla doċċ u laqat lil Farrugia biex jiddefendi ruħu. Magri baqa' jsostni li hu ma kienx jaf lill-vittma. Lill-pulizija Magri kien qalilhom li fis-sigħat bikrin ta' 12 ta' Frar huwa spara li xħaseb li dawk li ġew wara biebu kellhom xi bomba.